Sfortunatament fl-aħħar 24 sija kellna rekord ta' mwiet f'ġurnata brabta mal-COVID-19 f'pajjiżna e kif tilfu ħajjithom 6 persuni oħra waqt li kienu pożittivi għal coronavirus. Il-vittmi huma raġel ta' 47 sena, raġel ta' 75 sena u raġel ta' 79 sena, kif ukoll mara ta' 75 sena, mara ta' 79 sena u mara ta' 97 sena. Dan itella l-ammont ta' vittmi kawża tal-pandemija l-520. Fl-aħħar sigħat ġew reġistrati 286 każ ġdid tal-COVID-19 f'pajjiżna, lanqas ammont ta' każi reġistrati tul dawn l-aħħar ġimagħtejn. Dan fil-waqt li 552 persuna ġew reġistrati bħala mfejqa sabiex bekk il-każi attivi f'pajjiżna se jammontaw għal madwar 8698. Bejn l-erba' u l-ħamis il-pazjenti pożittivi rikoverati fl-Isptar Mater Dei naqsu hekk kif isset jammontaw għal 94 bi 8 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva.